Id-deputat nazzjonalista Beppe Fenekadami żamm postu u għażel li ma jitlaqx minn ċermen tal-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi li qed jinvestiga l-ingaġġ ta' persuni fih dan il-Wasteserv. Dan jumejn wara li l-Malta Today żvelat emails dwar kif fost oħrajn Beppe Fenekadami għamel pressjoni biex fi żmien Gvern Nazzjonalista jiddaħħlu nies fil-kostitwenza tiegħu jaħdmu mal-Wasteserv. Fil-fatt tal-kemm kellu kull opportunità biex wieġeb għall-atti serji żvelati, Beppe Fenekadami lanqas għal darba ma ċaħat li għamel pressjoni politika biex idaħħal in-nies irrakkomandati minnu fil-Wasteserv. Anzi ftaħar bli għamel. Ma taħsibx li hija pressjoni politika li inti bħala ministru jew deputat parlamentari tibgħat biex jiġi rakkomandat individwu. Assolutament, jiena naħseb kollha kemm aħna nagħmluha u nagħmlu sew. Jekk hemm persuna illi ikkwalifikata tirrakkomanda. Viżibilment skomdu Beppe Fenekadami għażel ma jitlaqx mill-kumitat li se jinvestigah u minflok wera fil-beraħ il-frustrazzjoni tiegħu għaliex il-każ ġie żvelat fil-medja. Sibtu kooperazzjoni kbira minn naħa tal-Wasteserv biex dawk l-emails ġew fil-pussess tagħkom. Dan il-kumitat m'għandu ebda problema. ma ġewx fil-pussess dan il-programm. Wara l-infexxi attakka lil ġurnalisti li żvelawlu l-emails li bad biex idaħħal in-nies li ried fil-Wasteserv flok bi proċess trasparenti minn dik li kienet li tisi, Beppe Fenekadami ġie mistoqsi għaliex qed jattakka lill-medja bit-tweġiba tiegħu kienet surreali għall-aħħar. Mela, jien qed nifhem li l-allegazzjoni li inti għamilt lil Wasteserv għaddiċi dokumenti ma tistax tissostanzja. Li ma tistax tissostanzja. Jiena il-loġika tgħidli li dawk li ġie ippubblikat is-sors tiegħu huwa minn Wasteserv. Ġifieri mill-loġika Qed tattakka s-sors u x'hekk ġifieri, dik hija l-libertà tal-espressjoni u l-ġurnaliżmu investigattiv li tant ħafna inkun loġiku. Fil-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi jekk qatt kien hemm dubju, Beppe Fenekadami ddikjara li għandu l-barka tal-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija. Jiena ġejt innominat minn naħa tal-Oppożizzjoni, immexxi bil Adrian Delija biex inċerja dan il-Kumitat. Nistgħu ngħaddu kuntent li tibqa' tiċċerja. Adrian Delija ma jsibx oġġezzjoni. Jekk ma jkunx kuntent ineħħini, però l-aħħar kumment. L-aħħar kumment. Email. Sadan it-tant fil-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi ma' Beppe Fenekadami kien hemm ukoll id-deputati Claudio Grech u Jason Azzopardi. Dawn it-tnejn ukoll issemmew b'mod prominenti fl-intħil dirett minn numru ta' ex-ministri u deputati nazzjonalisti fejn permezz ta' emails anke minn dawk privati ordnaw sabiex jiddaħħlu jew jiżdudulhom is-sigħat il-kostitwenti tagħhom fil-Wasteserv.